Il-Partit Nazjonalista et li sejżom sigriti l-ismijiet ta' min selfu bħala parti mill iskema ta' self li nida riċentament. Dan ifisser li mux sejgħam il-publiku l-kontrat li se firma ma dawk li se selfuħ. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Owen Bonici għalli avukati serju ta' esperienza dejjem jagħtu parir li kuntratta self bħal dan li jkun għal aktar minn ħames snin ikun wieħed pubbliku bin notar u insinwat biex ikunu salvagwardjati l-interessi ta' min isellef il-flus. Għal daqstant Bonnici li l-iskema ta' din sigrid mhux biss hija fuq il-ħabi iżda lanqas li l dawk li se jkunu qed flusom li l partit Nazzjonalista b'mod ġenwin. Da' sekkandu l-qalbu il-Partit Nazzjonista, il-trasparenza, jew kella dan kollu jtisir biex il-Partit Nazzjonista jahra javadi l-obligu tal-publicita li timponilu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Jekk il-Partit Nazjonista huwa serju, irriti uġeb dawn id-domandi għax li skema kifini, jaskema il-jasigrita bla garanzija u bla trasparenza. Minna ħataħħa segretarju parlamentari Deborah Xkembri għalet l-kap tal-oppozizjoni Simon li kini jitkellem dwar l-importanza li kontratti publiċi kumnu publikati. Imma fl-ewel testi mill l-oppozizjoni, l li publika l-kontratti ta' min l li l partit nazjonalista. Ejder, biċar li l partit nazjonalista u partit li jitkellem fuq it trasparenza fil-waqt li u għal-partijt laburista fil-gvern li jiexa din it trasparenza meta għanna li l-sajmin li għet juħroġ b'di l-skema ċedoli fejn għandek kontrat sigrit, fejn il-nies man kunu xnafu min fejn għan potenzjalità ta' tal ta' legalita Għalda il-segretarju parlamentari Debora Xkembri saħet li l-oppozizjoni għandha problema ta' kredibilita e kif minkejja li tant jitkelmu dwar governanza l l-kontrat li jvaraw sejkun wiħed sigrit.